Gvern ġdijt nazjonalista l-est jati it-tini ċans l-minuet ta' kontravenzjoni għali xiefem li kullħat jizbalja u kullħat ħat u ċans ieħor biex juri li tal mill-izbalja tiegħu. Jekk inti zbaljajt u għamilt kontravenzjoni ta' traffiku sempliċi, sen kun edin b-sistema digitali, sen kun edin nifrizaw dik iċitazzjoni għal siċur. U jekk inti fdawk is siċur ma twettaqx kontravenzjoni oħra, se tkun qed tinħafirlek dik iċ-ċitazzjoni. Bek, il-Partit Nazjonalista bl-aktar moċċar qed jgħid li jrid jinċentiva it talim wara żball għaliex jifhem li kulħadd uman u jista' jiżbalja. Bernard Grek saħa li l-politika tal-Partit Nazjonalista hija ibbażata fuq is-sens komun u l-importanza li u komunitajiet aħjar. Kunu gburin bil-programm elettorali il-vizjoni il-li għanna għal-Malta. għal għal vizjoni li għam sejsa fuq diversi livelli, li fuq xulxin biex jamlu sens għalli flimkien dan il-pajis. Mux biss inġibullu l-isem il-li jixraqlu. Mux biss Dan il-poplu jerġa jkun poplu aktar gburi minn pajizu imma flimkien imkien nerġaw nibnu komunitajiet fejn jihdu s fejn n-ħossuna li aħna għed t biex il-ħajja ta' kullħat timx il-qoddim. U fejn nirrispettaw il-liġijiet u nġun ċentivati biex namlu il-ġijiet. Intant, għabel din l-attivita għal-kap tal-Partijt Nazjonalista Zar il-lokalitajiet tal-Kalkara u Santa Lucia fejn kompla jil-taqqa ma' aktar nis. Bernard Grech kompla jispiega l-vizjoni tijaw għal-Malta. Il-kap tal-Partit Nazjonalista saħaq li nsab gburi biex xol kollu li sar biex tfassal il-programm elettorali li inkludi vizjoni li permetz taħar ridun tejbu l-ambjent u saħħa tan U wassal messaċ ta' kuraċ fejn saħaq li fl-imkien biss nista' unġibu l-ura li sem li xraqlu pajizna biex il-poplu malti wawċi jemxil qoddim.